Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Hawn jien hekk qed ngħidulu lil Mulej dalgħodu bħal Karmni Grima tant snin ilu wara li semet is-sejħa ejja. Lilna wkoll il-Mulej permezz ta' Marija dalgħodu qalilna ejja. U hawn aħna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dan il-mument ta' relazzjoni ta' intimità tagħna miegħu biex inħalluh iħobbna ejjew narfu li aħna ma jistħoqilniex u ejjew narfu li jilqana il-koll kull wieħed u kull waħda minna kif aħna nitolbu maħfra fis-skieb. Nistqar l-Alla li jista' kollox. Għadrib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin. Billi ħallejt minnijieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem verġni, lill-anġli għad-dissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla ħanini għafmana bnedmin dajfa biex aħna namlu l-festa tal-om qaddisa ta' Alla mtella s-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu. Bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefu minn ħżunietna u ngħixu ħajja qaddisa bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u nfex fil-Lena bint Sion, għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej, u huma jkunu l-poplu tiegħi, u jiena nammar f'nofsok. Imbagħad inti taraf li l-mulej tal-eżerċti batni għandek, u l-mulej jieħu l-ġuda bħala semu mill-wirt fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalem. Żommu skiet quddiem il-mulej intom il-ħajjin il-koll, għastembaħ mill-amara imqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddeja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel isejjaħ li ħinja għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar għaddiż u l-isem tiegħu. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wera l-qawwa ta' drieħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla ċkejknin, mela b'kull ġid lil min u bil-ġuħ u l-umja bathom il-barra b'xejn. ħsieb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lill-missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. It-tieni qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalem mill-għolja imsejħa taż-Żebbuġ.
li hi l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-sibt, jiġifieri xi nofs mil. X'indaħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Pietru u Ġwanni, Ġakbu u Indri, Filippu u Tomas, Bartilmew u Mattew, Ġakbu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-imħeġġeġ u Ġuda bin Ġakbu. U l-kol qalb waħda kien jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija om Ġesu u ma' Rabatu. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxiepli tiegħu. U billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu, m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha, x'hemm bejni u bejnek mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm siġġarar tal-ħaġar, imqiegħda hemm marrid tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tesa' xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma, u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. U huma marru jagħtwulu. U daq l-ilma mibdul f'inbit. U billi ma kienx jaf minn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu, kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wara l-glorja tiegħu u d-dixxiepli tiegħu emmnu fih. Il-kelma tal-mulej.
mara u raġel anzjani, ġenituri ta' 4 tfal, għamlu kull ma setgħu, stinkaw, ħadmu biex jedukaw l-tfal tagħhom, ħajsibu l-pożizzjoni tagħhom fis-soċjetà, żewġuhom, imma ġew abbandonati. Qatt aktar ma taw kasom l-ulied lill-ġenituri tagħhom. Qatt aktar ma fiċċewhom lanqas telefonata. Immaġinaw is-solitudni, immaġinaw id-dispjaċir, id-batija, immaġinaw il-weġa fil-qalb ta' dik l-om, fil-qalb ta' dak il-missier. Meta l-ulied sabu ruħhom awtonomi, jistgħu ifendu għal rashom, meta l-ulied sabu l-pożizzjoni tagħhom, abbandunaw għal kollox, telqu għal kollox, l-oriġini tagħhom, l-eruq tagħhom minn fejn kienu ġew. X'dispjaċir inħossu fil-qalb tagħna meta nisimgħu storja bħal din. Imma forsi dan hu li jiġri kontinwament fir-relazzjoni tagħna mal-missier tagħna, ma' Alla tagħna. U li mhux biss ħalaqna, mhux biss sammilna, imma jżommna fil-ħajja. U li mhux biss tagħna dinja x'ingawdu, imma tagħna kull ma aħna u kull ma għandna. U spiss biex ma ngħidx ħafna drabi ninsewh. Ninsew lill-Alla tagħna li għamilna, lill-Alla tagħna li ħalaqna, lill-Alla tagħna li jżommna fil-ħajja. U allura toħroġ it-talba, il-karba, ir-rikjesta ejja. Ejja mhux biex tagħmilli xi ħaġa. Ejja mhux biex nagħmlu xi ħaġa għal Alla tagħna, mhux biex nagħmlu xi ħaġa għal Marija. Imma ejja biex inħallu lilu, nħallu lill-Alla, nħallu lil Marija tagħmel jagħmlu huma għalina jew aħjar biex inkomplu narfu li kull ma aħna u kull ma għandna ġej kontinwament minnhom. Fil-Vanġelu insibu żewġ tipi ta' sejħat. Is-sinottiċi Mattew, Marku, Luqa jippreżentawlna s-sejħa tad-dixxipli, s-sejħa tal-apostli. U l-Vanġelu jgħidilna sejħilhom u qalilhom ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. Allura Ġesu jsejjaħ lil-ħut minna biex inkunu nistgħu nimxu warajh, naħdmu miegħu u nkunu ħaddiema għalih. Imma mbagħad f'din l-istess sejħa hemm sejħa oħra. Sejħa oħra iktar delikata, sejħa oħra li forsi inqas nagħtu każ tagħha fil-ħajja. Is-sejħa li nsibu fil-Vanġelu ta' San Mark kapitlu 3. Sejħilhom mhux biex imorru jagħmlu xi ħaġa. Sejħilhom mhux biex jaħdmu għalih. Imma sejħilhom biex jibqgħu miegħu. Sejħilhom biex ikunu ħbieb tiegħu. Sejħilhom biex minn din l-enerġija li jiksbu meta jkunu miegħu ikunu jistgħu jgħixu fil-kuntentizza, kuntenti. Din hi x-xewqa ta' Alla għal kull wieħed u kull waħda minna. Alla jixtieq li aħna nkunu miegħu jew aħjar, Alla jixtieq li nħalluh ikun magħna fil-ħajja biex insibu lilna nfusna għax meta niltaqgħu miegħu, meta narfu lilu ħaġa tal-għaġeb, nindunaw tassew minn aħna, nirrispettaw u nistmaw ħafna iktar lilna nfusna, naqtaw inqas qalbna fil-ħajja. Il-ġrajiet diffiċli, il-ġrajiet li nsibuha bitqila biex naċċettawhom, jibda jkollhom tifsira fl-esperjenza tal-ħajja tagħna. Ħafna minna qegħdin hawn jew niġu hawn biex nitolbu lil Madonna xi grazzja, xi grazzja. U jekk nistaqsi lil kull wieħed u kull waħda minnkom żgur illi kulħadd għandu
it-tip ta' grazzja tiegħu, il-grazzja tiegħu. Jew il-grazzja tagħha. Imma l-Madonna wkoll dalgħodu tixtieq tagħtina mhux xi grazzja, imma il-grazzja. Lil kull wieħed u lil kull waħda minna aħna li ġejna biex nitolbu xi grazzja għalina. Marija tixtieq tagħtina il-grazzja illi tassew għandna bżonn, li kull wieħed u kull waħda minna għandna bżonn. Qatt ġara li kellek tifel jew tifla u qabel il-ħin tal-ikel jgħidlek ma mixtieq li ġelat. U inti jgħidu lesta se nieklu ibni binti mbagħad tieħdu wara l-ġelat, ma tikolx jekk inti issa tieħu l-ġelat qabel il-ħin tal-ikel. U dak jibda jsabbat saqajh u tibda ssabbat saqajja dik it-tifla xtrid il-ġelat. Imma inti jgħidilha le żomm, aħjar tiekol, għandek bżonn tiekol qabel ma tieħu l-ġelat. Ħafna drabi l-esperjenza tiġrilna ma' Alla. Aħna nwaħlu f'moħħna jew nixtiequ xi ħaġa, rridu xi ħaġa, għax inkunu qegħdin naraw dejk u nkunu qegħdin naraw biss il-bżonn tagħna kif jidrilna aħna f'dak il-mument partikulari. Imma bħal dik l-omm maqlija, bħal dak il-missieraq li l-mulej jkun qiegħed jgħidilna żomm mhux għalissa. Għandek bżonn xi ħaġa iktar importanti bħalissa li inti m'intix taraha, m'intix tikkunsidraha, m'intix tqisha, li jien irid nagħtijielek. U Marija llum dan li tixtieq tagħtina il-grazzja, dak li tassew għandna bżonn, dak li tagħti l-Karmni Grima, ejja, relazzjoni intima mal-persuna ta' Ġesu. Dejni il-grazzja li għandna bżonn kollha kemm aħna. U meta jkollna din il-grazzja kollox jiġi f'postu. Anki jitbatija tieħu s-sens, it-tifsira, is-sinifikat veru tagħha. Imma aħna nagħmlu bħal dik it-tifla, le jien il-ġelat irrejt, tgħidli xejn iktar, issemmi li xejn, le jien dejn irrejt. Smajna l-Vanġelu sabiħ tat-tieġ ta' Kana. 3 simboli. It-tieġ, il-ġarar bl-ilma u l-imbejt. Serħu raskom li dik il-ġrajja iktar minn ġrajja storika, wis iktar. Meta San Ġwanni semmilna t-tieġ, żgur li għandu f'moħħu ir-rappreżentazzjonijiet ta' Alla u l-poplu fl-Antik Testament. Il-poplu u Allu ma mqablejn fl-Antik Testament il-profeta Iżajja, il-profeta Osea, il-profeta Eżekjel, Ġeremija. Iqablu lil Alla mal-poplu u l-poplu iqabluh ma' żwieġ, ma' tieġ. Alla li jrid li jħobb bimħabba tal-ġen lil poplu tiegħu Iżrael, lil dejn l-arusa, lil din il-mara li kultant hi infidila, kultant mhix fidila għal maħbub tagħha, imma Alla jibqa' jħobb. It-tieġ. Imma dan it-tieġ mhux ibbażat fuq l-imbejt. Din ir-relazzjoni ta' Alla mal-bniedem mal-poplu mhix ibbażata fuq il-ferħ, l-imbejt huwa l-ferħ, il-festa, l-abbundanza, r-rikkezza. Din hija t-tifsira tal-imbejt fl-Antik Testament. Lejn għal-ferħ, il-paċi tal-qalb, il-festa, mingħajr imbejt ma tagħmilx festa. Imma fuq ix mibni dan it-tieġ, dan iż-żwieġ, fuq ir-regola, fuq il-liġi, fuq il-ġarar tal-fuħħar, fuq il-ġarar tal-ġebel, illi iva kienu jesow 600 litru ta' ilma, imma dejjem baqgħu ġarar tal-ġebel, simbolu tat-twavel tal-liġi. It-tieġ mibni fuq ir-regoli, fuq il-liġi tagħmel xekk għamel hekk. U jekk tagħmel hekk Alla jikkastigak, jekk ma tagħmelx hekk Alla jieħu għalih, jekk tiġri dejn Alla se ipattijilek, jekk ir-regoli. U l-bidla tal-ilma f'imbejt mejxajr il-preżenza ta' Ġesu illi minn dan it-tieġ, minn din ir-relazzjoni irid jagħmel għaqda rabta ta' ferħ Alla mal-bniedem, int ma' Alla. Int mal-persuna ta' Ġesu, kull wieħed u kull waħda minna mal-persuna ta' Ġesu. Din hi t-tifsira profonda tat-tieġ ta' Kana. U għalhekk id-dixxipli jemmnu fih għax Ġesu kien kapaċi jbiddel din ir-relazzjoni iva mxebħa ma' tieġ, imma tieġ mibni fuq id-drittijiet u d-dmirijiet. Tieġ li mhux mibni fuq il-gratuità tal-imħabba, mhux mibni fuq l-entużjażmu tal-emozzjoni, mhux mibni fuq il-fervur li hemm fl-imħabba bejn l-arus u l-arusa. U dan hu li jixtieq Alla għalina. Ejja
din tfisser il-kelma ejja. Nixtieq nagħmel minn ħajtek ħajja ta' għena, ħajja ta' ferħ. Minkejja d-diffikultajiet li għaddejja minnhom, nixtieq nagħmel minn ħajtek relazzjoni sabiħa miegħi. Dan hu li qiegħed jgħidilna l-mulej illum u nixtieq intemm din ir-riflessjoni tiegħi dalgħodu billi noffri lil mulej permezz ta' Marija llum li hija ġurnata tant importanti għad-djoċesi tagħna. Għad-djoċesi ta' Għawdex, imma mhux biss għalina l-Awċin imma wkoll għall-Maltejn. Nixtieq nofrilu l-Knisja tagħna lil mulej Ġesu permezz ta' Marija. Hekk nixtieq nitolbu lil mulej biex permezz ta' Marija li aħna ħafna drabi nisemgħu is-sejħa tagħha ejja u niġu hawn fis-santwarju tagħha jew f'santwarji oħrajn iddedikati lilha. Nixtieq nitolbu lil mulej biex permezz tagħha iqarreb dejjem iktar lilna s-saċerdoti f'relazzjoni iktar intima, iktar profonda, iktar sħiħa miegħu. Biex iqarreb lil parroċċi, lil kull parroċċja tad-djoċesi tagħna. Biex iqarreb lin-nies, lil dawk li diġà huma prattikanti, lil dawk li diġà jipparteċipaw għall-Ewkaristija tal-ħadd, għat-talb, għas-smieħ tal-kelma tal-imma mhux biss, anki lil dawk li tbedu minħabba raġuni jew oħra, forsi minħabba weġġat mill-istess Knisja, jew forsi minħabba it-telqa li ġabet il-pandemija. Nixtieq noffri lil mulej permezz ta' Marija dalgħodu liż-żgħażagħ tagħna, lill-ġenerazzjonijiet taż-żgħażagħ, kemm dawk li għadhom ma sabux l-istat tal-ħajja kif ukoll dawk li qegħdin f'relazzjoni barra jew fi żwieġ. Nixtieq nofrihom lil mulej dalgħodu, nixtieq noffru lil mulej liż-żgħar tagħna, lit-tfal tagħna. U nitolbu lil mulej biex permezz ta' Marija, permezz ta' din l-Omm Għażiża, ikompli jgħidilna u jsemmalna f'udnejna u jekk hemm bżonn jgħajjat ħalli din il-vuċi nisemgħuha. Ejja, għaliex mhux għax huwa għandna bżonna, imma għax aħna għandna bżonnu. U jekk noqorbu lejh, noqorbu iktar lejna nfusna, insibu iktar lilna nfusna, u nsibu iktar lil xulxejn f'komunjoni, f'tieġ ta' għaqda u ta' mħabba miegħu u flimkien. Marija, lil kull wieħed u lil kull waħda minna, tatina l-grazzja li lien mill-grazzja li ġejna nitolbuha biex noqorbu lejn il-persuna ta' bina Ġesu. Nistqarru flimkien il-fidi tagħna, jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull smien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Nisel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seħa tal-Ispirtu Santu. Salbu ħalina. Għamin bejluwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema jiet fuq l-lemin tal-Missier. Għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu, mulej li għati l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-liben, li hu meqjum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-liben, u li tkellem f'hom il-profeti, fi Knisja waħda, qaddisa, Kattolika Apostolika, li stqar ma'mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, li stenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' smin li ġej. Amen. Ħuti Jeżies, miġburin faqda ta' mħabba,
biex nagħtu ġieħ lill-Alla li joġbu jippermetti li Ommu Marija issejjaħ lil Karmela Grima u lil Franġisk Portelli biex jiġu jżuruha f'dan il-post imqaddes u hekk tistiden lilna nitolbuk mulej biex bil-qawwa tat-talb tagħha bħala nagħmlu dejjem ir-rida tiegħek u hekk ikollna sehem magħha fil-glorja tas-sema. Għall-Knisja mqazza tiegħek biex blajnuna ta' Marija turi lill-bnedmin kollha li Alla ħalaqhom għall-glorja tiegħu, turihom it-triq u tgħinhom fil-mixja tagħhom lejn is-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja ta' pajjiżna kif ukoll tal-ġnus kollha biex imdawlin minn Omna Marija ifittxu dejjem li jaħdmu għal ġid tal-popli ħalli jgħixu fil-paċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Omna Marija kompli ixħet mulej ħarsa ta' mħabba fuq il-familji tagħna l-aktar dawk li fihom hemm il-firdiet u l-mart. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħajkun il-leħen ta' Omna Marija stedina żgħażagħ tagħna sabiex fiskiet ta' dan is-santwarju jitalmu jisimgħu u jwieġbu għall-kelma tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Minn fuq is-salib inti tajtna lil ommok biex tkun omna. Żommna taħt il-ħarsa materna tagħha ħatkun għalina gwida u għalliema spiritwali fil-mixja tagħna lejn is-sema. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet ta' qalbna nitolbu lil mulej il-grazzja li kif Karmela Grima minn ftejt metri l-bot minn hawn orbot lejn Marija u lejn il-mulej Ġesu hekk aħna wkoll noqorbu fil-qalb tagħna dejjem iktar lejn il-persuna ta' Ġesu nitolbu fiskiet ta' qalbna. O mulej Alla tagħna li joġbok issejħilna biex niġu f'dan il-post qaddejs li minnu bl-interċessjoni tal-Verġni Marija ix-xerretat kbir ta' grazzi fuqna. Għatina qalb sapja u twajba ħalli nikbru fil-fidi u mmexxin mill-kelma tiegħek li talmu nħobbu lilek fuq kollox u lil ħutna bħalna nfusna bi Kristu Sidna. Amen.
tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ferħanin bil-festa ta' ibnek nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej mako, nerfgħu qlubna l fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej, Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita lina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, infaħruk, inberkuk, waqt li qed innagħtu ġieħ lill-Verġni Mqaddsa Marija. Bil-qalb la teba tagħha ilaqet il-verb tiegħek u stħoq ilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' verġni. Tat li d-dinja l dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla lina biex tħares bħala wlieda l-bnedmin kollha imnislina l-ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli, jew magħhom kienet tistenna l-miġġja tal-Ispirtu Mwiet u hekk saret ixbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba tagħhom, tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla eda. Hosanna in excelsis. In nomine Domini. Hosanna Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddejtijek mingħajr ma jistħoqli, il-Kardinal Marju, l-isqfijiet Charles u Joe, l-isqfijiet u s-saċerdoti u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew niftakru li Alla hu Missier u jekk jitlobna niġu, jekk jgħidilna ejja permezz ta' Ommu Marija, jgħidilna ejja sempliċement biex nerġgħu niskopru, biex nerġgħu niġġeddu fl-imħabba b'xejn u bla kundizzjoni li għandu għal kull wieħed u kull waħda minna. Induru lejh fiduċja sħiħa u ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltinata, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil min hu ħatija lina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf Talla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna,
ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Istejt kemm.
l-Alla għal tant grazzi li watana matul din is-sena bl-interċessjoni ta' Ommu Marija. Nitlobkom hekk tgħidu flimkien magħna s-saċerdoti imbagħad inkantaw ir-ritornell. Din nagħmluh propju bil-Malti biex kulħadd jifhem x'aħna ngħidu u bliema kliem qed infaħru lill-Alla. Lilek u Alla nfaħru, lilek mulej nistqarru, lilek missier ta' dejjem, id-din jowjiet u bil-qawwiet kollha tagħhom. Qaddis, qaddis, qaddis. Ismawiet u nart mimlija bil-kolor tas-seb tiegħek. Lilek tfaħħar il-ġemgħa tal-Apostli, ifaħħar l-għazza bieħ tal-Profeti, lilek ifaħru l-qtajja tal-Martri, rebbieħa kollhom bjuda. Mad-dinja kollha l-Knisja mqazza tistqar fik, il-missier ta' kobor bla qies, iben tiegħek meqjum, veru waħdini, u l-Ispirtu Santu id-difensur. Kristu, inti sultan glorjus, inti minn dejjem bin il-missier, int biex teħles lil-bniedem ma stmerrejċ tinżel f'ġuf ta' verġni. Int ħriġt rebbieħ fuq is-seta tal-mewt u ftaħt is-saltna ta' smewiet għal min jemmen. Inti qiegħed fil-lemin ta' Alla fis-sebħ tal-missier. Aħna nemnu li inta terġa' tiġi bħala imħallef. Nitolbuk għalhekk li tgħin lill-qaddejja tiegħek li inti fdejt b'demmek il-għażiż. Għamel li nissieħbu mal-qaddisin tiegħek fil-glorja ta' dejjem. Salva lill-poplu tiegħek mulej, bierek il-wirt tiegħek, kun ir-raj tagħhom, erfaħħom għal dejjem min jum għal ieħor aħna nberkuk, u nfaħru ismek għal dejjem ta' dejjem. Għamil mulej li jillum inħarsu ruħna minn kull dnub.
Ħenna għalina, mulej, ħenna għalina. Ħatkun fuqna, mulej, it-tiba tijek kif fejki it-tama tana. Fejk, mulej, jien nistken, ma jkolli qatt għax nitfixkel. Qazza Marija ta' Pinu, għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Issa Monsignor isqu flimkien mas-saċerdoti jidħlu fil-kappella biex jgħid is-supplika. O Marija, f'dan il-jum għażiż infakru s-sejħa li għamiltilna fis-santwarju ta' Pinu permezz ta' Karmni Grima u Franġisk Portelli sabiex inqimu lilek fil-misteru tal-mewt u l-assunzjoni glorjuża tiegħek fis-sema. Kif ukoll l-ibnek Ġesu Kristu fid-dej tagħna li minħabba dnubitna ġarr is-salib u ġarrab tbatija l-iktar ħarxa. Għalhekk nixteħtu f'riġlejk u bil-ħerqa kollha ta' qalbna nitolbuk tisma' tnejdna. Inresqu quddiemek it-talbum li tagħna għalina nfusna, għall-familji tagħna, għat-tfal, iż-żgħażagħ, il-morda u x-xjuħ, għal dawk kollha li huma mġarbin. Għatina l-faraġġ u l-paċi li neħtieġu f'din il-ħajja, iżda fuq kollox għamel li fuq l-eżempju ta' Kristu u tiegħek nitalmu ngħixu ħajja qaddisa u nġorru bis-sabar is-salib tagħna ta' kuljum sabiex mewtna tkun għalina mogħdija li twassalna fil-glorja miegħek fis-sema. Amen. Flimkien, sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-timmin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. O Marija, tempju ħaj ta' innoċenza, lilek l-irbaħ tal-kollox id-dnub u żbaqt lill-anġli fis-safa. Ma kienx tisħoqlok l-pina tal-ħtija, iżda bħala bint Adam, inti wkoll kont imdawra bid-dwejja u d-duluri u ġarrabt fl-aħħar il-mewt bħal kull bniedem li jitwilet għal-ħajja. Iżda mewtek kienet effett tal-imħabba li meta waslet fil-qawwa tagħha ħelsitek mirbit tal-ġisem sabiex tingħaqad tal-dejjem ma' Ġesu. Aħna wkoll, o Marija, nixtiequ li naqdu ma' ibnek, imma ninsabu ħatjin ta' bosta dnubiet u l-ħsieb tal-mewt iħawwadna u jbeżżana. Għamel jent li l-mewt tkun għalina ir-raqda ta' rwieħ ġusti, neħilna l-biża' ta' dawk l-aħħar momenti billi taffihom bl-imħabba ta' Ġesu tiegħek. Għamilhom ħelwin billi tieqaf magħna bħala om tagħna ħanina. Amen. Flimkien, sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-timmin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. O Marija,
amara ħajja tal-iben ta' Alla mamul bniedem. Il-ġisem tiegħek bla teba imqiegħed minn idejn l-apostli fil-qabar ma messux it-taħsir tal-mewt. Iżda wara 3 ijiem reġa' ngħaqad mar-ruħ imbierka tiegħek u ġie mqajjem glorjuż għal ħajja li qatt ma tintemm. U inti ġejt meħuda fis-sema fost il-ferħ u t-tifħir tal-qtajja tal-anġli. Ikollok ħniena mix-xejn u d-djufijiet tagħna. Għamel li mnatfin bid-dmuħ ta' verandima. Ma nħallux iżjed li l-ladu jirbaħna. Iżda nħarsu l-qalb u l-ġisem tagħna bħala tempju ħaj ta' Alla. Sabiex fl-aħħar ġurnata nqumu mit-trab tal-qabar tagħna mibdula fil-bniedem perfett u nittajru mal-qaddisejn billi niltaqgħu ma' Ġesu Kristu li mħallef tagħna u minnu nisimgħu is-sentenza tal-ħajja ta' dejjem tistedinna s-saltna mħejjija lilna mill-missier qabel il-ħolqien tad-dinja. Amen. Flimkien, slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-timbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. O Marija, l-ewwel waħda fost il-ħlejjaq kollha li m'hemm ħadd fosthom li huwa daqshekk jew li għandu l-qdusija tiegħek. Lilek li aktar mill-qrib imxejt u sseħibt ma' Ġesu fit-tbatija u fl-għajb tas-salib kien jistħoqlok l-aħjar sehem mir-rebħa tiegħu. Illum tinsab fuq il-kori tal-anġli fil-leminija ta' ibnek inkurunata mit-Trinità Qaddisa li qiegħdet f'idejk kull seta fis-sema u fl-art. Permezz tiegħek, o Marija, infetħu għalina bwieb is-sema. Fidejk Kristu ħalla t-teżori tal-grazzja u l-frott tas-salvazzjoni li kisbilna bil-passjoni, il-mewt u l-qawmin tiegħu. Salvana mela l-iżjed ħelwa u ħanina fost l-ommijiet. Jinżlu fuqna minn idejk it-teżori tal-grazzja ta' Alla. Atina l-indiema ta' dnubitna. Għamel li liben ħanin tiegħek ikun ħanin magħna. Iġbidna wara d-dawl tal-qdusija ta' ħajtek u wettaqna biex fuq nfasslu ħajjitna biħrara dejjem ġdida. Hekk kif issa nqimuk bl-imħabba fil-ferħ u bit-tifħir, jistħoqilna ġurnata li niġu nirringrazzjawk fis-sema u jkollna sehem il-kuruna tiegħek billi ngawdu l-Alla għal dejjem. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, a te clamamus, exules Filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum valle, ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructus ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. O clemens, o Virgo Maria. Il-mulej ma'kom. Ikun imbierek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.